L-eks Ministru Chris Cardona u l-Avukat David Gatt ġew imsemmin f'rikors kriminali li preżenta Jamie Vella magħruf bħala tal-Maksar dwar il-pjan li tinqatel il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fl-2015, pjan li f'dik is-sena ma kienx irnexxa. L-Avukat Godwin Cini mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali mingħajr ma semma l-persuni bisimhom qal li l-persuni msemmija fir-rikors għadhom taħt suspett. Dan kollu ħareġ meta quddiem l-imħallef Edwina Grima beda jinstema' rikors li jagħmel Jamie Vella li huwa mixli l-involviment fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Vella jinsab mixli li flimkien ma' wieħed mill-aħwa tal-Maksar forna l-bomba li biha nqatlet Caruana Galizia. Huwa qed jallega li fejn jidħol Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu, il-prosekuzzjoni fejn riedet temnet il-verżjoni tiegħu u fejn riedet ma għamlet xejn u dan wara li natalu l-proklama. Fir-rikors tiegħu illi se jkompli jinstema' nhar il-ġimgħa, Jamie Vella qal li ilu kważi 4 snin taħt arrest akkużat bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Vella qal li matul il-kompilazzjoni u issa li għala iż-żmien tal-att tal-akkuża l-uniku prova li l-prosekuzzjoni qiegħda ssejjes il-każ tagħha fuqha huwa Vince Muscat li wara l-proklama mogħtija lilu ammetta l-involviment fl-omiċidju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li tiegħu ingħata l-pina ta' ħabs kif ukoll fl-omiċidju tal-avukat Carmel Kirkop. Vella kompla jgħid il-prosekuzzjoni bbażat b'mod lampanti u ċar l-akkużi tagħha fuq id-diversi verżjonijiet li tal-istess Muscat fejn huwa għamel referenza għall-involviment dirett ta' żewġ persuni, l-eks Ministru Chris Cardona u l-Avukat David Gatt, apparti persuni oħrajn. Ir-rikors jgħid li l-istess xhud tal-prosekuzzjoni jsemmi lil dawn il-persuni għall-allegat pjan li qatt ma rnexxa tal-omiċidju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fl-2015. Skont Vince Muscat, l-istess żewġ persuni jinkwadraw kemm fil-pjan tal-2015 kif ukoll dak tas-sena 2017. Id-difiża qalet li f'dan l-istadju qabel ma jsir il-ġuri hija perplessa kif il-prosekuzzjoni għażlet li temmen lil Vince Muscat u naqset milli tressaq jew tiġġustifika għaliex ma resqitx lill-eks Ministru Cardona u lill-Avukat Gatt.